Li tgħid li Malta tista' tkun l-aqwa fid-dinja huwa paroli vojt, hekk stqarr il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech waqt intervista fuq Net FM il-Ħadd filgħodu. Meta mistoqsi kif qed iħares lejn is-sena li ġejja għal pajjiżna huwa stqarr illi li tgħid li int kburi pajjiżek huwa kliem vojt. Maħniex bnedmin li nitkellmu biss fl-arja, ma daw il-kliċeż, daw il-ħafna kburi, dal-ħafna perfezzjoni kollox tajjeb, dan huma kliem illi fir-realtà huma kliem vojta. Aw min jgħidlek li rridu jkun l-aqwa fid-dinja, dan huma paroli vojt. Bernard Grech dejjem żamm lura milli jgħid li huwa kburi pajjiżna u fil-fatt ripetutament fuq ix-xandir qal li huwa jistħi jgħid li huwa Malti u li meta jsifer iħobb jgħid li huwa Grieg. Sirt inkun imsifer u peress li jiena kun jomi Grek, meta jisaqsuni minn fejn ngħidulhom jiena mill-Greċja. Allura faċli nitwemmen, tajjeb, mhix ċajta veru hekk nagħmel għax nistħi ngħidilhom li jien Malti. Fl-intervista l-Ħadd filgħodu, il-preżentatur fakru li issa qed joqrob lejn l-eluq tal-mitjum tiegħu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, mitjum li fihom Bernard Grech għandu saħansitra lanqas ħabbar ix-shadow cabinet tiegħu. Madankollu meta mistoqsi dwar il-ħidma tiegħu s'issa, Grech stqarr biss li s'issa sar ħafna xogħol li ma jidhirx. Fuq ix-xogħol li issa se jkun qed jagħmel qal li fadallu iktar xogħol x'jagħmel iżda li wkoll ma jidhirx. X'inti t-tibdil, l-avvanz, you don't mark it with time, mhux għandek 10 tiem, għandek 100, għandek 200, però iva, nħares b'entużjażmu l-qoddim għaliex għamilna ħafna xogħol li ma jidhirx u għatfadal ħafna xogħol ieħor li ma jidhirx. Fit-tmiem il-ġimgħa li kienet ikkaratterizzata mill-manuvra li saret mill-istazzjon Nazzjonalista sabiex ma jidhirx l-eks kap Nazzjonalista Delija jippreżenta donazzjoni lid-dar tal-Providenza, Bernard Grech stqarr li issa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista huwa maqut. Li żgur huwa li reġanna partit illi b'mod maqut qiegħed jagħmel politika u qiegħed ukoll jaħdem flimkien grupp parlamentari maqut. Intant fl-intervista, Bernard Grech attakka lill-Prim Ministru li informa lill-awtoritajiet hekk kif sar jaf bin-noqqasijiet ta' Bernard Grech fi ħlas ta' taxxi u VAT. Dan hekk kif kien fid-dover li jagħmel bħala ċittadin Malti. Bernard Grech ma semma xejn fuq il-fatt li għal snin twal ma ħallasx l-eluf f'taxxa dovuta. Politiċi illi jimxu b'mod dilettantesk u kultant puerili.